Inselmilkom. Illum it-tnejn 11 ta' Jannar nilqakom għal din il-Qudiesa Rożarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu lil Ġesu jsejjaħ 4 sajjieda biex jimxu warajh, Xmun u lil Ħuħindri u lil Ġagbu ta' Żebedew u lil ħuh Ġwanni. Mulej, bħat 12 inti għażiltna biex inkunu dixxipli tiegħek. Il-qada kollu li għandna għall-glorja ta' ismek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Biħnina tiegħek mulejja tiwidna t-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lil-Lut. Alla fl-imoddi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li hu għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. U li ben li hu d-dija tal-glorja ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu. Wara li naddafna minn dnubietna, għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla, fil-għoli ta' smewiet. U bekk sar daqshekk aqwa mill-anġli daqskemm ora minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt Alla qal, inti jibni, jiena llum nissiltek. Jew jiena nkun missieru u hu jkun ibni. Imbagħad hu jdaħħal l-ibnu l-kbir fid-dinja jgħid ukoll, ħaj imuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien, naduraw lil-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Naduraw lil-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Il-mulej isaltan, ħataqbes l-ard bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. Naduraw lil-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu, qudiemu jinxteħtu l-allat kollha. Naduraw lil-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Għax int mulej inti l-għoli il-fuq mill-art kollha, ogħla ħafna mill-allat. Naduraw lil-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet jgħid il-mulej, indmu u emnu fl-Evanġelju.
Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Wara li arrestaw il-Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija jxanda l-Evanġelju ta' u jgħid, iż-żmien huwa mitmum u s-santna ta' waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilija li maħ il-xmun u l-ħuħ Indri qegħdin ikalaw ixbik fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom ejjew warajja u nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu ixbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor li l-ġakbu ta' Zebedew u li l-ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu ixbiek u minnu fih sejħilhom. U huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fil-bidu tal-ministeru tiegħu Ġesu jażel xi persuni biex ikunu dixxipli u biex minnhom jifforma il-komunità. U hawnhekk fir-rakkont tal-Evanġelju tal-lum narawh jażel lil erba' min-nies lil Xmun u ħuħ Indri, lil ġakbu u ħuħ Ġwanni. X'naraw f'din is-sejħa ta' Ġesu? L-ewwel nett Ġesu isejjaħ dawn l-ewwel dixxipli nies mill-ħajja ordinarja, ħajja l-aktar ordinarja. Ma sejjaħx mexxejja reliġjużi jew politiċi jew inkella nies onja jew nies li għandhom xi poter fis-soċjetà, immażel lil dawn erba' sajjieda. Mhux għax l-oħrajn nies oħra mhumiex imsejħin ukoll, imma hu ried li l-ewwel nies li għażel ikunu dawn is-sajjieda li kieku staqsew mas-CV kienu jgħidulhom biss aħna sajjieda ilna snin u nafu dak kollu li għandu x'jaqsam mas-sajd. Lilhom għażel Ġesu. X'naraw aktar f'din is-sejħa? X'kellhom bħala karatteristika dawn l-erba' min-nies? Kienu nies ta' qalb ġeneruża u disposti li jwieġbu għas-sejħa u jimxu warajh. U għamlu dan bil-qalb għax fih f'Ġesu għarfu l-aqwa teżor. Ma marrux warajh għax kienu mdejqin mix-xogħol li kellhom, jew inkella illa li Ġesu għedhom xi ħaġa fejn fjena xi kumpens jew xi poter partikolari jew li jilqu xi ħaġa, imma marru warajh għax għarfu fih l-aqwa teżor u dak li jagħtihom il-ħajja vera. U allura setgħu mbagħad iħallu ixbiek, kien hemm tnejn minnhom qegħdin ikalaw ixbiek meta sejħilhom u tnejn oħra qegħdin jaħslu xbiek, iħallu xbiek, iħallu s-sena, iħallu il-sħabhom, iħallu l-tad-dar biex jimxu warajh. Ja din il-qalb ġeneruża illi karatteristika kbira ta' dawn l-erba' l-ewwel dixxipli tiegħu. Kienu nies perfetti, bla dnubiet, bla nuqqasijiet? Le, altru. Anzi l-Evanġelju donnu jenfasizza l-iżbalji tagħhom u d-djufija tagħhom. Ibda mill-ewwel wieħed minn Xmun. Nafu kemm isemmi l-Evanġelju anki id-dnubiet tiegħu. Imma mhux għax kienu
nies bla limitazzjonijiet u bla nuqqasijiet, imma xarfu li Ġesu huwa dak li jgħinhom kif għenhom imbagħad meta kienu miegħu biex jarfu id-djufija tagħhom u n-nuqqasijiet tagħhom, imma minnu tiġi l-qawwa, minnu minn Ġesu tiġi l-grazzja biex huma jistgħu jkunu dixxipli imbagħad minnhom jagħmel apostli kbar. Mhux għax huma kellhom xi kapaċità huma, imma bil-grazzja ta' Alla. Mbagħad wara l-qawmien mill-mewt ta' Ġesu u l-inżul tal-Ispiritu Santu setgħu mbagħad tassew joħorġu bħala sajjieda tal-bnedmin kif qalilhom li jrid jagħmilhom Ġesu. U hemmhekk joħorġu il-barra u jagħmlu anki dixxipli, jgħinu anki nies oħra biex ikunu dixxipli ta' Ġesu. X'inhu il-messaġġ għalina b'din il-kelma ta' Alla? Aħna il-koll imsejħin bil-magħmudija tagħna. Lilna kull wieħed u waħda minna Ġesu isejħilna biex nimxu warajh. Hemm min għandu sejħa partikolari bħal mija ħajja saċerdotali, reliġjuża, bħal mija anki l-ħajja miż-żewġa, bħal anki min huwa single. Ma f'dawn kollha Ġesu jagħmlilna din is-sejħa biex aħna nkunu dixxipli tiegħu li nimxu warajh. U kultant aħna li jiġrilna huwa dan narfu l-limitazzjonijiet tagħna, d-djufija tagħna, nuqqasijiet tagħna u jisna noqogħdu lura. U narfu l-kobor ta' din il-missjoni li jrid jagħtina Ġesu u jisna ninġibdu lura. Imma Ġesu isejħilna l-koll biex ukoll aħna nkunu dixxipli tiegħu li nimxu warajh biex imbagħad nistgħu wkoll nagħtu xhieda tiegħu u nkunu bħall apostli li nwasslu lilu l-oħrajn. U għalhekk din it-talba li nixtieq nagħmel illum għalina l-koll nitlob biex aħna minkejja il-limitazzjonijiet u nuqqasijiet tagħna narfu li Alla jridna nkunu dixxipli ta' Ġesu, huwa Ġesu li jaħdem qalb id-djufija nuqqasijiet tagħna biex minna jagħmel ukoll apostli li nwassluh l-oħrajn u nitolbuh biex aħna nkunu nistgħu naqduh bl-istess qalb ġeneruża u ħeġġa li kellhom Xmun u Indri, Ġagbu u Ġwanni. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Mulej ejna biex narfu is-sejħa li inti tagħmlilna biex aħna nkunu dixxipli tiegħek li nimxu warajk u li nwassluk ukoll lill-oħrajn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali fil-ħajja reliġjuża, nitolbuk biex iktar nies iwieġbu għas-sejħa li inti tagħmlilhom biex jaqduk f'din il-vokazzjoni. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Isqof Anton feluq sninu, mulej nitolbuk biex tbirku, biex tħarsu, biex tagħtih l-għajnuna kollha li jeħtieġ fil-qaddi tal-missjoni li se jaħtlu għalih bħala Isqof. Nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll illum għall-istudenti u għall-allima, għall-edukaturi, għall-mexxija tal-iskejjel, ta' kollha involuti fil-qasam ta' l-edukazzjoni biex inti tgħinhom fil-ħidma tagħhom u tħarishom. Nitolbu.
Maħna nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal-morda kollha kemm dawk fi sptarijiet hawnhekk Malta jew fid-djar tagħhom kif ukoll barra minn Malta li qegħdin għall-kura barra. Nitolbuk biex inti tgħinhom ħafna fid-tbattijiet tagħhom u tgħin ukoll lil dawk li b'xi mod jew ieħor qed jagħtuhom servizz. Nitolbu. Maħna nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex inkomplu insegwu bir-raqqa il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Maħna nitolbuk mulej. Mulej jilqa' fih danek il-dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet, f'dawn l-aħħar ġranet speċjalment u għati il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Maħna nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej insandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fit-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, Affrinna dubietna bħalma naħfru li minuħati għalina u la daħanix fi tiġrib, isteħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba uħnina tijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Stijek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija.
Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħar lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat talbtana ejna u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Qabżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija mulimija kim perkinti fost in-nisam pirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija mulimija kim perkinti fost in-nisam pirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija mulimija kim perkinti fost in-nisam pirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Liben u lil Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima li inti omna għaliki isma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minn nar tal-infen u l-ġenera li kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid tint kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Liben u lil Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minn nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija murejmijak, perché inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija murejmijak, perché inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija perché inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak, perché inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak, perché inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak, perché inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu offrinna dubietna ħarissa minn nar tal-infern, u ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-murejmijak, imberk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu offrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern, u ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsentraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art.
Obżna ta' kuljum matina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santismorina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenera rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina.
ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Frilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa Alla. xikun jissaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek bolejana nitolbuk li għawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u għawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq l-jus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti l-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni milli tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u li nevitaw noħorġu jekk mhux għal bżonn. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.